Donazzjoni mhux mistennija ta' 14,000 euro lis-santwarju tal-annimali Island Sanctuary se tkun qed twassal għall-ewwel inċeneratur għall-annimali f'pajjiżna. Donazzjoni li għamel Erskine Vella, wieħed mid-Diretturi ta' tal-annimali Properties, wara l-esperjenza qarsa li għandha minnha meta mar biex jitfel il-kelba tiegħu li kienet għall-qalb ħafna il-familja tiegħu u ta' martu Sabrina. Tiegħi personali kien żgur kont nagħmilha, kostajt nagħmilha u kienet tkun xi ħaġa li tgħin il-proċess tad-dwejjaq li bniedem jgħaddi minnu dak iż-żmien. Fuq id-donazzjoni nispera li l-istorja ma taqafx hawn, li speċjalment in-nies li ħajużaw dil-biċċa tax-xogħol jgħinu s-santwarju. Għax tista' ssir money making thing għas-santwarju li tgħinhom fil-ħafna spejjeż għandhom. Daw eluf iħallsu fi kelb biss għall-annimali. U l-affarijiet li jagħmlu huma hemmhekk huma ħafna żgur ħafna ikbar milli qed nagħmlu aħna bħalissa. Erskine u martu fiċċew l-għajnuna ta' Marija D'Amato, persuna magħrufa għall-ħidma tagħha mal-annimali, biex issibilhom post fejn ikunu jistgħu jitfnu l-kelba tagħhom. Dan hekk kif fil-preżent l-unika għażla li għandu sis ta' annimal huwa li jpoġġih fi skip fil-biċċerija. Hija offritilhom li l-kelba titfina f'nalqa ta' missiera, ġest li għalihom fisser ħafna u xtaqu li jroddu dan il-ġest b'donazzjoni lis-santwarju li xtaqet. L-Island Sanctuary kienet qed tiġbor id-donazzjonijiet biex ikun jista' jsir dan l-inċeneratur u kien irnexxielha tiġbor is-somma ta' madwar 12,000 euro li flimkien mad-donazzjoni ta' tal-annimali Properties għamluha possibbli li l-inċeneratur jinxtara biex jibda il-proċess għal permessi. Marija qalet li fil-preżent is-sidien tal-annimali qed ikollhom jirrikorru għal metodi oħra ta' kif iżommu il-memorja tal-annimali tagħhom. Kemm ilu li m'hawnx fejn tagħmel pets tiegħek, jiena jiċemplu li ħafna nies. Id-dwejjaq tiegħi rrid ngħidilhom titlu tarmuhom fi skip fejn il-biċċerija u kulħadd jikbi jgħid li ma tarax mar dan xmija li jiena nifhimha. Mhux ħaġa faċli li tarmi parti minnek fl-iskip. Hemm nies li qed iżommu l-pets tagħhom li mitulhom fil-friża ilhom għal ċerta xhur jagħmluha biex xi darba jaslu li jistgħu jużaw l-inċeneratur. Sabrina esprimiet ix-xewqa tagħha li fid-dar ikollha tifkira tal-kelba tant għażiża tagħha. Ir-raġel kellem il-Marija u offritilna illi nitfnu l-kelba fil-għalqa tad-dadi tagħha. Ovvjament, xtaqna li kieku stajna nġibu lex istaħħa d-dar, ħalli tkun id-dar kif suppost taf kif, xil-bibek home with us. U minn hemmhekk qedlu l-raġel l-aħjar li taf kif inkellmu l-Marija, ovvjament flus ma riditx tal-inħallsu tal-li ħadd titfilna l-kelba u ngħinu naraw kif nistgħu ngħinu l-sanctuary li tixtieqi. Uħriġna b'dil idea. Marija sostniet li dan il-ġest ifisser ħafna għal dawk li għandhom għal qalbhom l-annimali u li ħafna drabi huma l-akbar wens ta' ħajjithom. Għalija għal ħafna min jifhem min għandu l-annimali kemm ifissru għalina tfisser ħafna, immens tfisser għax serħan il-moħ li inti meta jgħaddu għal ħajja l-oħra l-annimali tiegħek kulħadd ikun jixtieq li jżomm tifkira. Il-bnedmin għandna l-qabar, tipo mmorru hemmhekk fuqhom eċċetera, u l-annimali li jkollok il-lexis tagħhom li jistgħu jibqgħu tifkira tfisser ħafna.